تعرفينا مولاي عليش تليفنا دولتيك بالفرج تعلقلوب هن علينا وفيس مكهلسنا ميل سارت لي جربنا في دنوب خلصني شمولي فوق لي موتي إن صالحتي هتوليدك ضايفني ونعطف لميد بيا تارونا صابيش نيشو على ديم صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Illum hija ġurnata ferjali, se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Simon Gallia. Qabel ma ngħidu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li tiftaħ dirajk lill-medinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti rajt tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Twarrab qatt minna mulej il-grazzja tiegħek li bija nagħtu ruħna għas-servizz imqaddes tiegħek u naqilgħu dejjem l-għajnuna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Danjel. F'dak iż-żmien Għażarija waqaf nofsinhar, fetaħ fommu talab u qal: minħabba f'ismek ma titlaqnix għal kollox, la tħassarx il-patt tiegħek, la twarrabx il-ħniena tiegħek minn fuqna, minħabba f'Abraham il-ħabib tiegħek u minħabba f'Iżrael il-qaddies tiegħek. Lilhom int kont wiegħed nisel blaqat, daqs il-kwiekeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Għax aħna mulej sirna liżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna illum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha. U bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej, la hemm offerta tal-ħruq u lanqas sakrifiċċju, la offerta u lanqas inċens, u lanqas baqa' imkien fejn nofrulek l-ewwel frott tagħna jew fejn nitolbuk ħniena. Madankollu qalbna niedma u ruħna ċċekkna, jalla inkunu ninoġbu quddiemek, qisna b'sakrifiċċji tal-ħruq ta' naċ u barrin, qisna b'eluf ta' ħrief imsemna. Ħajkun hekk illum is-sakrifiċċju tagħna quddiemek u jalla nimxu għal kollox warajk, għax xejn ma jitħawdu dawk li jittamaw fik. U issa qalbna kollha nimxu warajk, nibżgħu minnek u nfittxu lilek. Twaqqa'niex wiċċna fl-art, iżda ġib ruħek magħna skont il-ħlewwa u l-kobor tal-ħniena tiegħek. Eħlisna skont l-emejjel tiegħek tal-għaġeb u sebbaħ mulej lill-ismek. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjarju ngħidu flimkien. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek mulej. Triqatek mulej għarrafni, il-modi tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi ngħidu flimkien.
fil-ħnina, ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem Mulej. Inti tajjeb Mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek flimkien. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu l-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu flimkien. Nqumu bil-wieqa. Gloria tifħir lilek Kristus. Gloria tifħir lilek Kristus. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-Mulej, għax jiena twajjeb u ħanin. Gloria tifħir lilek Kristus. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: Mulej, xi kemm il-darba jrid jonqos diħija biex jiena naħferlu? Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlek sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-salna ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbijaw hu, martu, uliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, sabar ftit bija, kollox irrodlu. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih bid-dinar. Qabdu minn u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu u nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: sabar ftit bija u rrodlu. Imma dak ma rridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewda qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u talfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bagħat għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabni bil-ħniena, ma kienx imissek intu wkoll tħenna l sieħbek kif ħennejt jien għalik. U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fi smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxejn minn qalbkom. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristus. Naħseb li kellu raġun dak li qal li ir-randan huwa operazzjoni tal-qalb. Ir-randan mhix daqsxejn roxx, tagħmel ftit roxx fuq wiċċek, ftit eyeshadow, ftit lipstick, ftit foundation u x'hekk. Le mhux daqshekk. Mhux ftit apparenza nbiddel ċekċika. Imma hu operazzjoni tal-qalb. Il-kelma tal-Alla f'dan iż-żmien tar-randan trittenna ninżlu fil-fond tal-qalb tagħna u nħallu l-kelma tal-Alla tikkonvertina. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum għaliex il-kelma tal-Alla f'dawn il-ġranet hija tal-ġenn, hija sabiħa ħafna, bħalmi dejjem fl-aħħar mill-aħħar. Tajjeb. L-ewwel lezzjoni li smajna forsi ma tantx tiftijem inkitbet madwar is-sena 165. Meta l-poplu Ludi kien qiegħed għaddej mill-persekuzzjoni. Għalhekk qal
Għax aħna mulej sirna l-iżgħar fost il-ġnus u minħabba fid-dnubietna llum aħna ċċekkinna fid-dinja kollha u bħalissa la hemm iżjed prinċep, la profeta u lanqas mexxej. La hemm offerta tal-ħruq u lanqas sagrifiċċju, la offerta u lanqas inċers. Kien fi żmien tal-persekuzzjoni Antioku. Il-poplu ludi kif sa jitlob? Kif sa joffri s-sagrifiċċji? Ma jistax. Din is-silta hija t-talba komunitarja għal maħfra, mulej aħfrilna. Ara, ħenna rina mulej. Hawnhekk għandna bidla fis-sagrifiċċju. Ħanejt kelma waħda fuq din biss. Fl-Antik Testament il-poplu ludi kien jiddelitta fil-li joffri ħafna annimali lill-Alla bħala sagrifiċċju, anke fi żmien Ġesu. Għalhekk dawk li kienu jbjew l-annimali fil-bitħa tat-tempju nhar ħadd li għadda smajnija fil-Vanġelu. U qisu aktar ma tkun sinju, aktar ma tixtri annimali għas-sagrifiċċju, aktar tagħmel show. Hawnhekk għandna t-tieni pass. Issa ma jistax toffri sagrifiċċji kif se tagħmel? It-talb u s-sagrifiċċju personali sar is-sagrifiċċju. It-talb, is-supplika lill-Alla mulej ħenna għalina. Imbagħad Ġesu jagħtina pass ieħor fis-sagrifiċċju. Għax inti meta toffri l-annimal, inti ma ħajnqos xejn minnek, ma ħadd xejn, l-annimal ħajlaqqat kollox. Ġesu huwa differenti, ħajelfa fuq spallejh, ħajbati ju minn flok ħaddieħor. It-tliet tappi tas-sagrifiċċju. Għandna s-sagrifiċċju tal-annimali fil-kwantitajiet kbar, għandna s-sagrifiċċju qisu aktar spiritwali frott il-persekuzzjoni u għandna s-sagrifiċċju personali li joffri Ġesu huwa stess, fuq ġismu stess. Din it-talba tfakkarni fit-talba li l-Knisja tagħmel illum fi żmien ir-Ramadan għas-soċjetà, għad-dinja. Din it-talba tfakkarni wkoll f'tant ommijiet li jagħmlu sagrifiċċji qalu liedhom li forsi ma jridux jafu bi knisja, forsi ma jridux jafu b'sagramenti, ma jridux jafu bil-fidi. U għas-sagrifiċċju spiritwali ta' kuljum. Ħanejt kelma fuq il-Vanġel. Tal-Vanġel huwa interessanti. San Pietru jmur fuq Ġesu u jgħidlu isma' xi kemm il-darba rid naħfer sa 7 darbiet. Fi żmien Ġesu kien hemm diversi skejjel li jagħmlu ngħidulhom it-tariffi. Ta' kemm il-darba għandek taħfer? Isma' kemm rid naħfer? Ħa naħfer kuljum mela hemm baħnan. Allura xi skejjel fi żmien Ġesu kienu jgħidu le isma' tista' taħfer pereżempju lill-mara, lill-uliedek, lil-ħutek 10 darbiet. Tista' taħfer 5 darbiet. Għalhekk San Pietru jmur jistaqsi l-Ġesu isma' kemm hi t-tariffa tiegħek, kemm il-darba nistgħu naħfru. Naturalment, din tirrifletti l-komunità tal-insar, anke l-komunità tal-insar jista' jkun hemm disgwejdi, jista' jkun hemm nuqqas ta' ftehim, jista' jkun hemm miġliet, jista' jkun hemm Ara ftit. U Ġesu jissorprendih jgħidlu mhux sa 7 darbiet, imma sa 77 darba għal dejjem trid taħfer. X'jiġifieri? U jagħtina r-raġuni għaliex. Għax Alla jaħfrilna dejjem. Wieħed kittib Ġeżwita Anthony de Mello jgħid l-għadu tiegħek huwa l-akbar benefattur tiegħek. Irriflettu ftit fuqha din.
l-għadu tiegħek huwa l-akbar benefattur tiegħek. Għax jikxiflek parti minn qalbek li inti ma tafiex. L-għadu tiegħek jikxiflek kemm tieħu għalik, kemm iddum biex taħfer, kemm iġiba bi kbira, kemm Ġesu jagħtina raġuni oħra. Isma' aħfer għax Alla jaħferlek dejjem. U mhux daqshekk biss. Mhux daqshekk biss. Aħfer għaliex m'hemmx proporzjon bejn dak li jaħferlek Alla u dak li tista' taħfer inti. Jagħmillek fi kliem ieħor, jagħmillek x'għamillek ħaddieħor. Mhu xejn. Ħdejn dak li inti tagħmel lil Alla. L-offiża li nagħmlu aħna lil Alla hija ferm u ferm akbar minn kull offiża li nista' nirċievi. Għalhekk dan l-eżempju li ġejb, l-ewwel wieħed il-qaddej kellu jagħtu lil sidu somom kbar ta' flus, somom kbar. Ried aktar minn ħajtu biex jifdi dak id-dejn, kif jista' jkun? U jgħidilna dettalġ kejken. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej. Ġietu ħasra taf għaliex. Għax dak il-qaddej qallu, Sinjur, staba ftit bija kollox irrodlok. X'ħatrod? Laqqas ħajtek kollha mi biżżejjed biex trott id-dejn li għandek. X'ħatrod? Naħseb ġietu ħasra għaliex ma kienx jaf x'inhu jgħid. U dak is-sejt ħaffillu. U mbagħad kellu qaddej kellu jagħtih mid-dinar u għamel straġi. Niskonkludi. Jekk xi ħadd jonqsok aħfirlu. Għax Ġesu jaħfrilna, aħfrilhom għax ma jafux x'huma jagħmlu. Aħfrilhom għaliex ma jafux kemm huma maħfura. Aħfrilhom biex ikunu jixbħu lilna. Naħfer biex nixbaħ xi ftit lil Alla li jaħfer. Ħuti eżis nitolbu lil Alla missierna biex nkunu lesti li nħennu u naħfru lil ħutna bl-istess mod kif aħna nixtiequ li hu jħenn u jaħfer lilna. Ngħidulu bil-qalb, iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Biex l-insara jingħarfu mill-kapaċità tagħhom li jħennu u jaħfru lil ħuthom il-bnedmejn nitolbu. Iqaf magħna mulej bil-grazzja tiegħek. Biex inti tratta fil-qlub jibsa ta' min jonqos mill-ġustizzja u l-ħniena maħutu nitolbu. Biex min jirċievi azzjoni ħażina mill-oħrajn ma jpattejx id-deni bid-deni nitolbu. Biex it-talb tagħna jkun jesprimi l-indiema tal-qalb u l-konvenzjoni li aħna lkoll għandna bżonn tal-maħfra tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nħallu il-kelma tiegħek tibdel titrasforma il-qalb tagħna nitolbu. Nitolbuk mulej għal Simon Galja biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk għal dawk li għaddejjin minn momenti ta' tbatija, momenti ta' inġustizzja, momenti ta' sofferenza. Biex ma jżommux dik li tpoġġi li toħloq fihom ħafna rabja għall-oħrajn, imma iduru lejk jikkontemplaw is-salib u jaħfru lil min għamlhom il-ħsara nitolbu.
Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom ma jafdaw fik. Mulej ħenna għalina l-kol nitolbu. Il-qamulej dan it-talb li tagħna bħala sagrifiċċju li jogħġbok. Għatina qalb kbira u ġeneruża, kapaċi li taħfer u tħobb b'sens ta' ħniena ma' kulħadd. Bi Kristu siedna. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilet imma inti tħobni u għalija int mit taħti salib nistabis jien nistħad tiegħek jien kolni kemm jien Khud li bidejja nitolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien Tħarkok tejja nħares lejk o Ġesu Nilma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien kolni kemm jien. Khud li bidejja nitolbok misli din qalbi Inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex il-vittma tas-salvazzjoni li sejrin nofrulek tnaddafna meħtijietna u taqalalna il-ħnina tiegħek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek waqt il-ġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisejn u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li kla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatu tad-dinja bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejta. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Simon Galja li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Il-Vanġelu tal-lewm nirrepetuh kull darba li ngħidu l-missiena jew l-ħobsna. Jew nirriflettu aktar fuq dak li ngħidu, jew ngħiduha bil-qalb din it-talba li għallimna Ġesu. Ngħidu flimkien. Missiena li inti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħallsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu minn Alla l-ħaj bil-mewt kif qed minnek il-Missija bil-ħidma tal-Ispiritu Santu ħejl id-dinja dan il-ġisem u d-demm għat-tistija. Eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar, Fis kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżdan hobbok, qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżdan hobbok, qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek, qalb miskif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna liha, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżdan hobbok, qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Ew ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn. Nadurawk o Ġesu imbelkuk. Nadurawk o Ġesu imbelkuk. Nadurawk o Ġesu imbelkuk. Nitolbu. It-qalbina mqazza li għamilna mulej tatina l-ħajja
issaffina minn ħtijietna u tħaresna minn kull ħażen. Bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tliet avamarijiet lil Madonna li talbitna hija stess minn dan is-santwarju għażiż. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħastek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ifa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi mid-den. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, ifet sejf jinnik,